Il-Bank of Valletta għamel profit rekord ta' 143 miljun u 900.000 euro qabel it-taxxa, li huwa 21.5% iżjed mis-sena l-oħra. Waqt li ħabbar ir-riżultati finanzjarji tiegħu il-bank qal li ġiet reġistrata wkoll żieda qawwija fid-depożiti tal-klijenti li telgħu għal aktar minn 10 biljun euro. Iċ-Chairman tal-BOV Deo Sherry nnota kif il-bank qatt ma ra profitti bħal dawn. Waħda mill-istrateġiji tal-board kienet illi actively u bċerta insistenza niġru wara beddet li kienu fil-kodba tal-bank li qabel kienu jitħallew hemmhekk, però aħna ħadna l-inizjattiva, ġrejna warahom, ġbarnihom. Il-bank ħabbar ukoll li se jitfa' ħarstu fuq ir-riskju u l-kriminalità finanzjarja, tant li fetaħ ċentru ġdid iffukat fuq din il-ħidma. Iżda wieħed mill-għanijiet ewlenin tal-bank huwa li jsostni dawn il-profitti li qatt ma ġew irreġistrati fl-istorja tiegħu. Aħna qegħdin inħarsu illi l-bank huwa il-bank tal-Maltin mhux għax-short term imma anke għal medium and long term, allura rridu niżguraw illi nissudaw finanzjarjament il-bank. Minn dawn il-profitti se jgawdu l-ħaddiema għax il-bank se jkun f'pożizzjoni li jimraħ fis-swieq ġodda u għalhekk jiftaħ dipartimenti ġodda. Għalhekk il-ħaddiema ser ikunu esposti għal iżjed opportunitajiet ġodda. Iżda ir-riżultat ta' dan il-profitt ser ħossuh ukoll il-klijenti u l-azzjonisti tal-bank. Igawdu minn ġiex affarijiet, waħda mid-dividend li jiddikjara l-bank u l-oħra illi x-shareholding tagħhom fil-bank ikun f'kumpanija f'azzjenda li hija iktar soda billi żiedet ir-riservi tagħha, billi għandha capital buffers iktar għoljin, allura l-investiment tagħhom fil-bank huwa iktar sostenibbli u iktar sod, plus li qed jieħdu return li huwa jekk mhux żgur wieħed mill-ola returns. Il-profitt ta' 144 miljun euro huwa bejn l-ewwel ta' Ottubru tal-2016 u 30 ta' Settembru ta' din is-sena. Il-bank ħabbar ukoll li minn din is-sena biddel is-sena finanzjarja tiegħu għal waħda li tibda minn Jannar u tispiċċa f'Diċembru u għalhekk se jippreżenta rapport finanzjarju ieħor fl-aħħar tas-sena li ser ikun ikopri 15-il xahar.